Hu il-Prim Ministru Michael Gonzi jitkellem għall-ewwel darba fil-pubbliku dwar il-kriżi ta' instabilità li l-Gvern taħabbat wiċċu magħha wara li tilef il-maġġoranza fil-Parlament. Il-Gvern, jgħid Michael Gonzi f'intervista mal-Gazzetta Malta Today, ma jistax jibqa' jserraħ fuq il-vot tal-Speaker sa tmiem il-leġislatura. Gonzi jgħid li l-kriżi politika li l-Gvern taħabbat wiċċu magħha trid tkun solvuta malajr kemm jista' jkun. Jgħid li bħalissa fiċ-ċirkostanzi ekonomiċi internazzjonali ma jistax ikun li pajjiżna jħabbat wiċċu ma' maltempata politika interna. Michael Gonzi jżid li jittama li hemm diskussjonijiet għaddejjin ma' Franco De Bono u jappella lil De Bono biex skontu ma jħallix lil pajjiż fi stat ta' inċertezza. Hu il-Prim Ministru jgħid li l-Parlament ma jistax jibqa' jiddiskuti l-liġijiet bla ma jittieħdu voti. Michael Gonzi qal li huwa ovvju li l-Gvern ma jistax jibqa' mixi b'astensjoni waħda wara l-oħra fil-Parlament. Id-Deputat Nazzjonalista jisħaq li dejjem emmen li rida tal-poplu hija sagrosanta u kien għalhekk li jivvota favur il-liġi tad-divorzju anke jekk ma kienx jaqbel madħul tad-divorzju. Meta l-Parlament kellu qudiemu l-liġi tad-divorzju, jgħid Michael Gonzi, huwa kellu għażla bejn li jirrispetta rida tal-maġġoranza jew li jirreżenja. Fl-istess intervista d-Deputat Nazzjonalista jispjega li fl-2009 kien oppona riformi fil-qasam tas-saħħa li kienet jimbotta il-Ministru Joe Cassar. Jgħid li b'dawk ir-riformi kienet ser titkisser ir-relazzjoni li f'pajjiżna teżisti bejn ħafna tobba u l-pazjenti tagħhom, waqt li kienu ser jinħolqu spejjeż amministrattivi li kienu ser jitabbew fuq il-pazjenti.